Aktar minn 15 miljun euro ser jiġu investiti f'manutenzjoni tal-iskejjel u matul il-5 snin li ġejjin il-Gvern fessibu jibni aktar skejjel ġodda. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo ħabbar dan meta kien qed jitkellem dwar il-ħidma li beda jwetta il-Gvern f'dawn il-mitjum fil-qasam tal-edukazzjoni. Aħna rridu ambjent sabiħ fejn il-tfal tagħna jitalmu, se nonfqu ħafna flus biex nirranġaw nsewu l-iskejjel, fejn hemm bżonn nibnu l-iskejjel u hemm fejn hemm bżonn nibnu l-iskejjel se nibnuhom. Il-bini huwa importanti, ma l-aktar importanti x'jiġri fih. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Edukazzjoni qal ukoll li l-Gvern żied il-budget għal aktar minn 2 miljun euro fi scholarships għal masters u dottorati. L-applikazzjonijiet għal masters u dottorat għalqu matul il-jum tal-ġimgħa fejn din is-sena applikaw aktar minn 1000 persuna, li jfisser żieda ta' 77% fuq is-sena li għaddiet. Għal dawn il-masters setgħu japplikaw persuni li m'għandhomx degree. Il-Ministru tal-Edukazzjoni qal ukoll li fix-xhur li għaddew ġiet imnedija wkoll l-Istrateġija Nazzjonali tal-Illetterizmu u fl-istess waqt il-Gvern beda jaħdem biex itejjeb il-livell ta' xjenza u l-matematika waqt li jinkoraġġixxi aktar tagħlim f'suġġetti ta' xjenza. Fost l-ewwel miżuri li ttieħdu mill-Gvern biex ikun hemm aċċess u arranġamenti aħjar studenti b'diffikultajiet fit-tagħlim, ingħatat l-għajnuna lil dawn l-istudenti anke waqt l-eżamijiet tal-benchmarking. Matul dawn il-mitjum ta' ħidma ġiet imnedija wkoll l-iskema Jobs Plus. Permezz ta' Jobs Plus il-Gvern ser iħejji aktar individwi bil-ħiliet neċessari għal aktar opportunitajiet tax-xogħol. Intant f'din il-konferenza tal-aħbarijiet qasmu delivery cards li saru bl-iskop li jfakru il-5 prioritajiet li ħadem fuqhom il-Ministru tal-Edukazzjoni fl-ewwel mitjum ta' Gvern ġdid. Dawn il-cards ser ikunu qegħdin jitqasmu fid-djar tan-nies fil-ġranet illi ġejjin.